Jiena żagħżugħa għadni nibda l-ħajja. Inħossni li diġà jgħid nikkumbatti mal-maltemp u nipprova insib mumenti ta' ferħ f'ħajti. Ippruvajt tafux, imma kien kollu ta' xejn. Kemm biex inħossni bħal ħadd ieħor, imma iżjed biex ninsa d-dwejja u s-solitudni li għaddejja minnhom, kont insib ruħi Paċeville. Bħal ħadd ieħor kont indur minn bar għal bar u minn triq għall oħra u ġieli anke pruvajt intaffi d-dwejjaq billi xrobt. Donnu il-ħin li kont inkun hemm kien inessini u allura qatt ma kien ikun biżżejjed. Imma kif kont nerġa' nsib ruħi waħdi, imdawra bir-realtà tad-dwejja u tas-solitudni li kważi kienu jiddominaw li ħajti, kont inħoss vojt kbir f'qalbi. Kont naf li dak li għaddejt minnu kien ikun pjaċir ta' mument li kien jgħaddi. Jien rrid xi ħaġa li tibqa', rrid xi ħaġa li tagħmel sens. Sħabi kollha kienu jidhru ferħanin u osservajt ftit x'kienu jagħmlu biex kienu daqshekk ferħanin. Ippruvajt nimithom. Kemm kien ikolli flus kont nonfoqhom fi ħwejjeġ tad-ditta u tal-aħħar moda. Kont nissallab minn affarijiet iżjed utli biex żgur qatt ma nkun nieqsa mill-aħjar ħwejjeġ. Għal ftit ħin kont inħossni okej, imma x'in nerġa' niġi wiċċ imwiċċ mar-realtà, kont nirrabja miegħi nnifsi għax jien tfajla li ma nikkuntenta b'xejn u li allura ovvja li qatt ma jinse nkun kuntenta. Għamilta fatta li d-destin tiegħi huwa dak li hu u jien twellit taħt stilla ħażina. Kont qed naħsibha nippruvax inneħħi ħajti bidejja. L-uniku ħaġa li waqfitni kienet li ommi u missieri ma kienx jixirqilhom jiġu fil-sin in-nies minħabba fija. Qatt ma naqsuni f'xejn u allura ma kienux ħaqhom ibatu. Darba ltqajt ma' persuna li fiha nnotajt li kien hemm ferħ differenti minn dak li kien jidher fi sħabi. Iddeċidejt li niskopri x'hemm f'din il-persuna li qed itiha daqshekk serħan fil-ħajja tagħha. Kont dejjem nosserva u niskopri affarijiet ġodda fiha, imma qatt ma sibt dak li veru kont qed infittex fiha. Sakemm darba kellna argument bejn il-grupp ta' ħbieb fuq dak li tajt il-Knisja. Dak li kella differenti hi kella lil Kristu f'ħajjitha. Dakinhar bdiet it-tfittxija tiegħi għal dan Kristu. Bdejt nerġa' mmur il-qudies nhar ta' ħadd, imma dik xorta ma kienx biżżejjed, rrid aktar. Fittixt fil-fond ta' qalbi u sibt żerrija f'qalbi ta' meta kont iżgħar. Dik iż-żerrija li kienu tawni ommi u missieri meta bis-sempliċità tagħhom kienu jalmuni nitlob, kienu jalmuni inħobb lil Ġesu bambin u kienu jgħiduli li f'Ġesu dejjem nista' nafda għax żgur qatt mhu se jasal jweġġani. Issa li bdejt insaqqi din iż-żerrija, issa sibt il-veru ferħ u l-veru paċi. Mill-esperjenza skoprejt li meta qalbi tkun mimlija bi Kristu ma jkollix bżonn il-ħwejjeġ jew lil Paċeville jew lil sħabi biex inkun kuntenta. Fl-aħħar ħassejtni qed nerġa' nieħu nifs, bdejt nipprova nibni relazzjoni mill-ġdid ma' Kristu li jiena evitajt u tajtu il-ġenb għal ħafna snin. Tiġġudikanix u tiskantax bija għax qed li lil Kristu tajtu l-ġenb. Tista' tkun int bħali li fi żmien il-maltempata tiegħek ma temminx li xi ħadd qed jagħti kasek u qed iħobbok. Issa li jien sibt lil Alla f'ħajti, nistiden lilek biex ma tintrabaċċ mal-passat. Tibqax tħossok ħatja ta' xi ħaġa li għamilt fil-passat, għix il-preżent u ifraħ bil-futur. Jien għadni l-istess żagħżugħa. Immissa it-toqol m'għadniex inġorru waħdi, m'għadniex fid-dlam, issa naf li Kristu qiegħed ma' ġenbi u allura il-pis qed inġorru id fit miegħu. Illum irrealizzajt li kull ħaġa li nagħmel u kull sekonda li ngħix tressaqni iżjed qrib ta' Ġesu u meta naqa' Ġesu jerfani u jimsaħ li dmuħ. Int, iqaf staqsi, meta se nara ftit dawl? Kristu qiegħed miegħek issa, illum, u allura l-ħajja trid tgħixha issa. L-imħabba trid tagħtiha issa u l-ferħ se tħossu issa. Nista' ntik garanzija li jekk illum għext tajba u kuntenta għax Kristu qiegħed miegħek, għada se tkun kuntenta wkoll għax Kristu se jerġa' jkun miegħek. Fidejk biex taffronta id-dlam u temmen fid-dawl fi Kristu. Awguri, jalla sib intu koll il-ferħ u l-paċi li sibt jien mindu għafdajt idejja fideħ.
tinsaqat li dak li jidher impossibbli f'għajnejn il-bniedem, f'għajnejn Alla dak mhu xejn. Kuraġġ, affronta dlam u tkunx superva, itlob bil-perseveranza lit ta' Kristu u toqgħodx tinkwita lija jew tikkonsla bija, idħol daħla fik innifsek u ara fejn tinsab. Araft lil Kristu bil-verità jew għajjat missier meta ħassejtek waħdek. Aħseb ftit u titlifx żmien ħu azzjoni.